Naħseb li dan huwa mument importanti fl-istorja tal-ċittadinanza Ewropea għaliex il-Parlament Ewropew permezz tal-presidenti tal-gruppi kollha politiċi dalgħodu iddeċida li għandu jsir dibattitu dwar iċ-ċittadinanza Ewropea. Inkluż jiġifieri il-grupp tas-Soċjalisti illi flimkien mal-gruppi l-oħra kollha approvaw li jsir dan id-dibattitu fil-15 ta' Jannar. Naħseb li dan huwa mument importanti għall-Ewropa. Mument ukoll illi ovvjament sfortunatament qed ipoġġi lil pajjiżna f'dell ikraħ minħabba d-deċiżjoni ħażina li ħal Prim Ministru. Dan id-dibattitu huwa konsegwenza tal-fatt li ħafna membri tal-Parlament Ewropew minn partiti politiċi oħra, inkluż il-Partit tal-Ħodor, il-Partit tas-Soċjalisti, urew il-ħsibijiet tagħhom dwar din l-iskema. Ukoll wara li rajna l-Ministru tal-Finanzi tal-Gvern Malti li ġie fil-Parlament Ewropew u ammetta li din l-iskema kienet żball alla volja u ivvota favur l-iskema fil-Parlament Malti kontra ir-rieda tal-maġġoranza tal-poplu Malti Wawċi. Mhux biss jien naħseb għandhom problema qegħdin fi stat ta' paniku d-deputati tal-Partit Laburista. L-hawnhekk għandna żewġ issues li aħna qegħdin naħdmu fuqhom hawn iva. Għandna l-problema tal-immigrazzjoni li Roberta waħedha fil-kumitat tagħha kellha ġor peace illi ebda deputat ieħor mill-Partit Laburista għadu ma ġarru. Provajna hemmhekk il-ballun ma jinsabx saqajn il-Parlament Ewropew kif qalet il-biraħ Roberta. Issa iħollu jorbot se jagħmel il-Prim Ministru Malti il-ġimgħa d-dieħla waqt is-summit. Minflok jgħidu ara għandna deputat mill-Partit Nazzjonalista illi qiegħed jaħdem favur l-interessi ta' pajjiżna jikkritikaw fejn ma misshom qatt jikkritikaw. Jekk iridu vera li jiġbdu ħabel wieħed dak li għandu x'jaqsam l-immigrazzjoni. Dwar iċ-ċittadinanza jiena naħseb illi tikkritika lid-deputati tal-Partit Nazzjonalista illi ma jaqblux magħhom illi ċ-ċittadinanza ta' Malta għandha tinbih bl-irħis, hekk għadna li se nagħmlu, hekk qegħdin nagħmlu u hekk se nibqgħu nagħmlu. Iċ-ċittadinanza Maltija u l-valuri tagħna ma nbijawhomx bis-soldi. Aħna biex issir Malti titħossok Malti, tittgħix f'Malta, tinvesti f'Malta u tittoħloq ix-xogħol f'Malta. Jekk ma jsirx hekk, jiddispjaċini ħafna ma naqbilx li għandek issir Malti daqsi. Ekku jidher li l-Partit Laburista għadu ma fehm x'inhu r-rwol tal-Parlament Ewropew. Hawnhekk għandek il-vuċi tad-demokrazija. Aħna bħala rappreżentanti tal-poplu Malti Wawċi, aħna meta jħossna li għandna nitkellmu, ser nitkellmu fuq iċ-ċittadinanza u kif qal David ukoll fuq issues partikolari importanti ħafna bħall-immigrazzjoni. Jiena kont waħdi li rnexxiel inġib il-Partit tal-Popolari li jimbotta l-issues ta' Malta. Il-membri li jirrappreżentaw il-Partiti Soċjalisti ma kinux konvinti minn sħabhom id-delegati tal-Partit Laburista hawnhekk biex jappoġġaw il-Malta. Issa Joseph Muscat irrid jurina l-ġimgħa d-dieħla fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fis-summit li hu jista' jikkonvinċi lill-istati membri l-oħra kif aħna irnexxielna nikkonvinċu lill-kollegi tagħna fil-Partit Popolari li Malta għandha bżonn l-għajnuna fuq l-immigrazzjoni għandek bżonn soluzzjoni Ewropea u hekk irridu nkomplu nimbuttaw fuqha.